L-Aġenzija Heritage Malta se tkun qed tagħti aċċess lill-pubbliku għall-Fortizza ta' Dellimara għal jumejn sħaħ, dan wara li l-Fortizza patrimonju ta' żmien l-Ingliżi sarilha xogħol estensiv ta' tindif. Fost l-oħrajn tneħħew strutturi għaljeni u ġew installati sistemi ta' dawl sabiex dan is-sit ikompli ikun riġenerat. Dan l-istazzjon żar il-Fortizza li se tkun qed tinfetaħ għall-pubbliku u hemm seta' jifhem is-sehem ta' din il-Fortizza fl-istorja ta' pajjiżna. Hemmhekk tkellimna ma' Matthew Balzan li huwa l-kuratur ewlieni għall-fortifikazzjonijiet ta' Heritage Malta u huwa spjegalna li fost l-oħrajn din hija eżempju ta' fortizza Ingliża li nbniet matul il-perjodu ta' Reġina Vittorja fit-tieni nofs tas-seklu 19. Hija fortizza tal-kosta, ġifieri qed tiddefendi port, il-baħar, f'dan il-każ qed tiddefendi l-port ta' Marsa Xlok illi kien suscettibbli għal xi invażjoni f'dak iż-żmien. U hija wkoll fortizza pentagonali, ġifieri hija fortizza mibnija kompletament bi stil differenti minn dak li nsibu qabel, prattikament dak li kien inbena fi żmien il-kavallieri. Matthew Balzan jinnota wkoll li l-mod kif inbniet il-fortizza jiffoka fuq l-artillerija li tirrifletti l-prijoritajiet militari ta' meta nbniet. Il-prijorità mhijiex kważi l-binja, imma huwa iktar l-armament, f'dan il-każ il-kanun. Fil-fatt din kienet mamra b'6 kanuni tal-ikbar kalibru illi kellhom għad-dispożizzjoni tagħhom l-Ingliżi f'dak iż-żmien meta nbniet fl-1878 u daw kienu 6 kanuni ta' 38 tunella tal-wieħed. Sfortunatament, bosta raġunijiet waslu biex din il-fortizza titħalla fi stat ta' abbandun. Minkejja dan, wara li fl-2005 għaddiet f'idejn il-Heritage Malta, fl-aħħar snin sarilha xogħol estensiv ta' tindif. Il-Perit Ruben Abela li huwa manager għal proġetti fil-Heritage Malta spjegalna kif ix-xogħol ta' tindif kien jiffoka fuq it-tneħħija ta' strutturi li ġew introdotti fil-fortizza meta din ma kienx baqgħet tintuża għal skopijiet militari. Allura n-nies meta jiġu hawn mhux se jistennew li ħeraw il-binja rrestawrata kif naħsbu fil-veru sens ta' restawr, imma restawr f'dak li hu l-istruttura oriġinali, ġifieri li qed nippruvaw inwasslu lura lin-nies il-binja kif hu maħsub mir-riċerka se intendi li jagħmlu l-kollegi tagħna il-fortizza kif kienet fil-perjodu li kienet tiffunzjona. Bekk il-tindif li kien meħtieġ qiegħed iwaqqaf milli tkompli ssir iktar ħsara lil dan il-patrimonju, dan se jkun jagħti witti triq biex din il-fortizza tgħaddi għar-restawr biex tirritorna lura fil-glorja oriġinali tagħha. Il-Perit Abela ta' wkoll id-dettalji marbuta mal-weekend speċjali li fih se jsir il-ftuħ għall-pubbliku ta' din il-fortizza. Il-fortizza qed tkun miftuħa mod speċjali ħanejdu hekk, in-nies irdu jibbukkjaw anke minn qabel, fejn se jsiru tours mmexxija mill-kuratorja stess u jkunu jistgħu igawdu ħanejdu hekk l-istorja ta' din il-fortizza. Għaldaqstant il-pubbliku interessat huwa mħeġġeġ li jirriserva post minn fuq is-sit elettroniku ta' Heritage Malta.